Il-ħamis filgħodu ġie ppubblikat glossarju bilingwali ta' termini tal-matematika għas-snin bikrin u tal-primarja. Dan il-glossarju jinkludi 650 kelma bil-Malti u 650 kelma bil-lingwa Ingliża huwa maqsum f'erba' partijiet li jiffukaw fuq in-numri, relazzjonijiet spazjali, il-kejl u l-forom. Lan ta' dan il-glossarju huwa li jipprovdi kliem u espressjonijiet li jistgħu jintużaw bħala parti mill-komunikazzjoni bilingwali tal-matematika għal tfal bejn it-3 snin u l-11 sena. Din ir-riżorsa li ġiet żviluppata fuq il-prattika eżistenti tissuġġerixxi kliem u espressjonijiet li jistgħu jintużaw bħala parti mir-reġistru tal-matematika. Huwa mistenni li din il-lista se tgħin ikoll l-allima meta jkunu qed jispjegaw kunċetti u proċessi matematiċi u biex joħorġu sew it-tifsir speċifiku li jġibu magħhom. Dan il-glossarju se jwassal konsistenza fil-kuntest ta' klassijiet u l-iskejjel fejn jidħol l-użu ta' termini relatati mal-matematika. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-iskola primarja ta' Pembroke intqal li meta ttieħdu deċiżjonijiet rigward l-iżvilupp ta' dan il-glossarju ingħatat importanza li 3 punti ewlenin: il-prattika fil-klassi, it-tifsir matematiku u d-deċiżjonijiet dwar l-integrazzjoni ta' kliem Ingliż fil-Malti. Bħalissa il-glossarju tal-matematika jinsab fi stadju ta' konsultazzjoni.